Mudell ekonomiku li qdina, hekk iddikjara l-Prim Ministru Roberta Bela meta mistoqsi jekk hux se jkompli jiddefendi dan il-mudell ekonomiku li sarraf fi splużjoni fil-popolazzjoni u f'effetti kbar fuq l-infrastruttura u l-isptarijiet tagħna. Għandna mudell ekonomiku illi qiegħda lil dan il-pajjiż tajjeb. Mudell ekonomiku li wassal ukoll għal ġimgħat mingħajr provvista tal-elettriku fix-xhur tas-sajf u konġestjoni tat-traffiku f'kull ħin tal-ġurnata. Mudell ekonomiku li wassal għal standard of living baxx kif jiġru diversi studji li qed isiru, però skont il-Prim Ministru Roberta Bela il-livell ta' għejxien żdied għalkemm fl-istess nifs ammetta wkoll li dan il-mudell ekonomiku iġib miegħu ħafna inkonvenjent. Għandek kwalità ta' ħajja, għandek dħul ta' Maltin illi tela il fuq bis-saħħa ta' dak it-tkabbir ekonomiku. Issa huwa naturali wkoll illi l-progress fil-ħajja iġib miegħu ċertu inkonvenjent. Intant Bela prova jfarfar meta mistoqsi dwar il-problema ta' traffiku li għadha evidenti ferm f'pajjiżna, bis-sitwazzjoni baqa' dejjem sejra għall-ar sena wara l-oħra. Tant kienu tajb it-toroq tagħna li meta għaddew 10 snin u l-problema ta' traffiku ma solvitx. Proġetti għamilna f'dal aħħar 10 snin, ma permettili. Mudell ekonomiku tibqa'. Permettili. U dwar is-settur tas-saħħa, il-Prim Ministru wera biċ-ċar li m'għandu l-ebda ħiel kif se jsolvi l-kwistjoni li ħoloq il-Gvern stess biż-żieda fil-popolazzjoni, il-problemi fl-emerġenza, il-waiting list twal u mediċini out of stock. Bħalissa din f'diskussjonijiet u l-Ministru ġo qed Bela li huwa l-Ministru responsabbli se jkun qed jagħmel it-tħabbiriet kollha. Roberta Bela kienet wieġeb id-domandi ta' Net News wara żjara f'fabbrika tal-farmaceutika, settur li jinħoloq minn Gvern nazzjonalista.